Mid-9 ta' filgħodu l-Union tal-Bankiera ordnat li jidħlu fis-seħħ id-direttivi għal ħaddiema tal-HSBC dan wara li taħdidiet mal-bank dwar il-kumpens dovut lill-impjegati ma waslu għall-ebda żblokk. F'komunikat intern l-MUBE ddiskrivit l-offerta tal-bank HSBC bħala inaċċettabbli. Apparti minn hekk jidher li l-bank irid li l-ħaddiema ma jistrajkjawx imbagħad tiġi diskussa l-offerta xi ħaġa li ġiet kundannata mill-MUBE. Għalhekk il-Union qed terġa' toħroġ direttivi ċari lil ħaddiema sabiex ma jwiġbux telefon ma sser ebda forma ta' komunikazzjoni, ma jużawx is-sistemi tal-bank u ma jattendux għal laqat. Fil-bidu tal-ġimgħa Net News irrapporta li din il-kwistjoni kollha hija marbuta mal-kumpens li huwa dovut lil ħaddiema ta' dan il-bank b'sorsi jindikaw li skont il-ftehim kollettiv l-impjegati tal-HSBC għandhom jieħdu kollettivament bejn 50 miljun u 60 miljun euro.